Studenti fl-Università ta' Malta tkellmu ma' Net News dwar sitwazzjoni ta' paniku relatata mas-saħħa tal-istudent. Dalgħodu studenta li kienet waqt il-lecture intilfet minn sensija għal perjodu twil. Bl-ambulanza minn Mater Dei għall-Università iddum biex tasal nofsija, jipparkjaw il-bot u ma jinizlux l-apparat kollu meħtieġ biex jassistu. Dan f'waqt li l-istudenta kienet qiegħda f'riskju li titlef ħajjita. Dawk li tkellmu magħna li raw dan l-episodju li għal ħafna kien wieħed ta' sorpriża għalunna li xħin l-istudenta ntilfet minn sensija illi t-tur ċempel minnu fiha l-emerġenza. Huma għalunna li jinsabu urtati bis-sitwazzjoni li l-ħabiba tagħhom ma rċevitx il-kura mill-aktar fis bl-ambulanza ddum 30 minuta biex tasal mill-isptar għall-Università. Wieħed qalinna li ma jistax jifhem kif bil-mixi mill-Università għall-isptar tagħmilha f'5 minuti fil-waqt li l-ambulanza tamet biex tiġi nofsija. Huwa saħaq ma' Net News li huma mhux biss damu nofsija biss ġew imma meta waslu lanqas ħadu l-parir tal-istudenti li kienu qegħdin barra jistennew biex jipparkjaw viċin. Dawn istaqamlu ta' rashom u pparkjaw il-bot. Ħabba fekk it-tfajla li kienet tinstab mitlufa minn sensija tamet kważi 50 minuta mingħajr ma rċeviet attenzjoni medika. Dan b'riskju fuq ħajjita. Fl-aħħar ħin kellmuna ħaddiema li jaħdmu mal-ambulanzi dwar ċirkustanzi bħal dawn fejn fost l-oħrajn qalulna li l-problema ewlenija f'dawn il-każijiet hija li hemm nuqqas ta' ambulanzi biex jipprovdu s-servizz u jkunu fil-ħin.